Antonella Bela jisellilkom u jilqakom għal-programm ieħor mis-sensiela Analiżi Doppja, il-programm li b'mod uffiċjali ilaqqa l-logħba tal-Inter mat-tilqa tal-Formula 1. Kif forsi intu ngħidu l-bieraħ ma ħriġniex live wara l-logħba minħabba wkoll jiena kelli bżonn noħroġ ftit fit-tmiem il-logħba daqstant ovvjament spazju wkoll għal dawk li huma l-impenji personali tiegħi. Iżda il-fatt li wkoll kellna telliqa nħadd filgħaxija għażilt illi nagħmel dan il-programm fejn se nlaqqa ir-reazzjoni tal-logħba Roma Inter ma' dak li se jkun ġara fil-Grand Prix tal-Arabja Sawdita. Illum ser nimxu b'ordni nistgħu nsejħulek kronoloġika il għaliex l-ewwel ser noħroġ il-reazzjoni tiegħi għall-logħba Roma Inter li kellna l-bieraħ, Inter li irbaħna bl-iskor ta' 3-0. Imbagħad nidħlu live bir-reazzjoni tiegħi għal dak kollu li jkun ġara fil-Grand Prix tal-Arabja Sawdita daqstant ibqgħu magħna li wara din l-introduzzjoni qasira se nitkellmu fuq il-logħba tal-bieraħ u mbagħad nitkellmu fuq it-tellieqa. Bilħaq qabel ma nibda nitkellem fuq il-logħba tal-Inter. Jekk għandkom xi kummenti x'tgħaddu saw fuq il-logħba u saw fuq it-tiġrija, nistedninkom biex tħallu l-kummenti tagħkom fil-sezzjoni tal-kummenti illi hemm allaċċata ma' din ix-xandira diretta li qegħdin nagħmlu. Għaldaqstant nifqu mill-introduzzjonijiet, il-jingle t-introduzzjoni għal Roma Inter u nibdew nitkellmu fuq dak kollu li rajna l-bieraħ ġewwa l-Istadju Olimpiku. Roma xejn, Inter 3. Sinjori, ke spettakolo. Ma kontx qed nistenna żgur mhux forsi li l-bieraħ nara dik il-wirja enormi illi rajna ġewwa l-Istadju Olimpiku. Logħba fejn tajna spettaklu, rbaħna, konvinċejna, ir-Roma litteralment umiljajnihom tista' tgħid. U naħseb li kienet wirja ta' saħħa oħra miċ-Champions tal-Italja fil-mixja tagħhom lejn id-difiża tat-titlu mirbuħ is-sena li għaddiet. Kienet logħba fejn kien hemm ħafna superlativi, it-tliet goals kienu gowl isbaħ mill-ieħor, il-corner ta' Çalhanoğlu, il-gowl ta' Dzeko assist mill-isbaħ, u mbagħad kellna dak li qed taraw fuq l-isfond bħalissa l-Black Mamba li għamel un volo d'Angelo della Madonna, ħalli nuża wkoll terminu li kien jintuża ħafna wkoll fil-films Taljani ta' żmien Ezio Greggio hekk kienet logħba perfetta. Aħna din logħba kellna bżonn nirbħuha biex inkomplu nżommu l-pressjoni fuq il-Milan u Napoli, ħalli mbagħad in-Napoli tilfu mal-Atalanta filgħaxija u rnexxilna nagħmlu dan b'mod kbir. Hakan Çalhanoğlu ke ġokatore, logħba fuq logħba qed jitjieb u qegħdin naraw l-aqwa Çalhanoğlu bħalissa ovvjament nisperaw li l-forma tibqa' hemm matul l-istaġun għaliex kif kulħadd jaf dan huwa l-eżami tal-Inter. L-Inter li kulħadd jaf li minn Diċembru Jannar dejjem ikollna dik id-drop li mbagħad tkun deċiżiva. Isu l-gol ta' Dzeko kien mistenni. Il-gol dell-ex fil-fatt kien hemm min qal illi l-gol ta' Dzeko jidhirli ma' Strangelo fil-video blog tiegħu kien ikkwotat 1.02 u kien skontat daqskemm kien skontat il-gol ta' Çalhanoğlu fid-derbi biss kien maħdum mod perfett mit-Tork. Jiġifieri, u mbagħad fit-tieni taqsima il-logħba ikkalmat naqra, ovvjament naħseb illi bdejna niġġestixxu wkoll xi ftit l-affarijiet anke fid-dawl tal-fatt tal-logħba. Sa ċertu punt importanti li għandna nhar it-tlieta mista dik se nitkellem fuqha fl-aħħar parti tal-programm. Mbagħad il-gowl ta' Dumfries cross implekkabbli u flying header tal-Black Mamba li dan huwa l-Black Mamba li rridu naraw ħanejdu hekk. Jidher li naħseb il-fatt li rali Darmian jilgħab tajjeb naħseb kienet il-wake up kollha l-Olandiż għaliex ukoll importanti li naraw diversi players illi jekk ikun hemm wieħed qiegħed naqabad fil-forma jidħol l-ieħor jirreplace aħjar. Dan huwa l-mod kif nistgħu niddefendu b'suċċess l-Scudetto. Nota naqra dolenti kienet l-inġeri ta' Correa li nisperaw illi ma tkunx daqshekk gravi. Apparentement jidher li għandu hamstring. Jiena fil-fema tiegħi naħseb illi tliet logħbiet il-ġejjin tal-kampjonat li huma Cagliari, Salernitana u Torino u mbagħad wara l-waqfa mal-Bologna we can manage them. L-importanti huwa illi kulħadd ikun fit u jkun available għal big match li jmiss se tkun fid-9 ta' Jannar kontra Lazio.
Però dal-4 logħbiet jien nippretendi li għandna nirbħuhom mingħajr ebda problemi ta' xejn. Issa ġiet tajba lil in-Napoli biżnihom wara t-telfa miksuba l-bieraħ kontra l-Atalanta, issa importanti li nkomplu nitfgħu il-pressure fuq dawk ħalli forsi b'xi żvista jikrollaw. U importanti li aħna nibqgħu konsistenti u nibqgħu mixjin ukoll lejn din id-direzzjoni li qbadna daqstant. Bravi ragazzi, proset Simone Inzaghi li qed jagħmel xogħol impeccabbli u logħba wara logħba qegħdin nirbħu u qegħdin nikkonvinċu kif inhu sewwa xieraq, għalkemm l-importanti dejjem jibqgħu 3 punti. Ħarsitna issa tmur fuq il-logħba ta' nhar it-tlieta li ġejjin fejn irridu nilagħbu mar-Real Madrid ġewwa Madrid. Mu qed nippretendi xejn għaliex jiena nemmen illi ir-Real Madrid huma aħjar minna minkejja l-fatt illi weġġa Benzema. Jekk nirbħu l-logħba ifisser li nkunu rbaħna l-grupp, imma mingħajr arroganza jekk nirbħu l-logħba ta' nhar it-tlieta u mbagħad qed nemmen illi dak il-xaq dawla l-kampjonat, għarraf tal-kampjonat jerġa' jikber naqra oħra. Biss l-importanti fejn l-Champions League li għaddejna immorru Madrid bla biża' bil-kuraġġ u nippruvaw noħorġu ma naqtawx figura tajba u jekk għandha tkun telfa, forsi tkun telfa minima ta' wieħed jew tnejn b'xejn. Kulħadd jaf li Real Madrid huma forza Ewropea għal daqstant minkejja dak il-famuż video li għamilt fejn ġibu lir-Real kienet Inter oħra Conte u Lukaku, illum il-ġurnata nifhem li Real Madrid huwa tim superjuri, nisperaw li noħorġu b'figura tajba minn Madrid. Għalissa jien ser naqaf hawnhekk, ibqgħu magħna il għaliex issa se mmorru live wara waqfa żgħira biex nitkellmu ftit fuq il-Grand Prix tas-Saudi Arabja illi għadu kemm intemm ftit tal-ħin ilu issa se jkun live. Jekk ikollna xi kummenti fuq Roma Inter se nirrispondihom qabel ma nibda nitkellem fuq it-tellieqa. Għaldaqstant għalissa ibqgħu magħna, analiżi doppja ikompli wara dil-waqfa. Min ried gwerra ġie kkuntentat. U dan nisħaq u nemmen li għadu biss il-bidu wara li rajna l fl-Arabja Sawdita ħbib tiegħi. Apparti il-fatt illi dak li ħafna minna xtaqna seħ il għaliex
Għall-aħħar il-liqa kif se naraw fil-klassifika żiet il-qudiem, Sir Lewis Hamilton u Max Verstappen ser marru punt indaqs. Kienet telliqa fejn kella bidu kemm xejn kwit fejrajna li s-surwiċ jaħrab imma mbagħad wara dak l-inċident li kellu Mick Schumacher of all people kellna safety cars b'na tal-ħomor, kontroversi, Verstappen jagħmel ix-shortcuts u mbagħad isurit jidħol ġo Hamilton u kellu jċedi postu, time penalties u Hamilton inewwaħ naħa u n-nies tal-Mercedes inewwaħu oħra u tar-Red Bull jipprotestaw fuq naħa, insomma rajna soap opera denja tal-akbar Dallas u Dynasty li ser tkompli bi gran final ġewwa Abu Dhabi il-ġimgħa li ġejja. Imma, ejja ħalli naraw ftit ir-riżultati li kellna ġewwa Ġedda illum fejn kif edna rebaħ Sir Lewis Hamilton u mhux tal-li rebaħ tal-li l-aktar leb veloċi tal-telliqa Max Verstappen spiċċa fit-tieni pożizzjoni u mbagħad literalment fil-finish line Valtteri Bottas seraq podju importanti l-attamit tar-rebħ tal-kampjon tal-kostrutturi lil Mercedes Esteban Ocon ikollu jkonsla bir-raba post biftit. Il-vari safety cars enuna sa ċertu punt għaliex kif diġà qed fit-tliela oħrajn il-tielet post huwa mitluf. Imma Daniel Ricciardo rnexxielu jiġi l-ħames u għaldaqstant bravo Danieli. Pierre Gasly is-sitta u mbagħad ġew it-tnejn tal-Ferrari Leclerc u Sainz. Giovinazzi salva ġiex punti għall-Alfa Romeo li naħseb se jkunu żewġ punti il-parting shot tat-Taljan u Lando Norris illi l-istrateġija telfitu min-naħa l-oħra. Iktar mill-istrateġija safety cars għalkemm ukoll għandi xi domandi nistaqsi spiċċa l-10. U mbagħad kellna diversi sewwieqa li rtiraw, kellna lil Schumacher, Mazepin li għamel pudina kolossali fitlu kkawżat l-irtirar ta' George Russell u Sergio Perez u konsekwenza ta' diversi incidenti illi kellu Sebastian Vettel irtira wkoll. Kimi Raikkonen spiċċa l-aħħar mill-finishers, ma insomma kellna telliqa fejn il-kontroversi kienu l-ordni tal-ġurnata u issa ħanitkellem fuq il-kontroversi. L-ewwel biex nkun qed kollox meta ħarġet il-bandiera l-ħamra ħabba l-inċident ta' Schumacher għamilt provokazzjoni fuq ċett partikolari fejn qedtilhom minn tant nies u kellu jagħmilha speċi red flag tipo għaw daqet jagħmel apposta biex jipproteġi r-rekord ta' missieru u dlonk qabżu Schumacher fanboys u qajmu burdel u bdew jgħidu li xorti ignorant u ma nifhimx fil-Formula wieħed u mirra tisplodilek il-McLaren, insomma. Dawn ix-Schumacher fanboys li qed jaraw ir-riskju li l-aħħar rekord li fadlilhom f'idejhom jisfaxxa fix-xejn il-ġimgħa d-dieħla. Imma diri ma ttihom xtort illi qed jissajdjaw ma' Verstappen imma fem. Il-fatt irridu ngħiduhom kif huma. Jiġifieri anke li jdollu tagħhom stess darba kien qal ir-rekords qegħdin hemm biex jinkisru Valdiri. Imma insomma sta fuq dik nistgħu nkunu nkomplu tkellmu fuqha il-ġimgħa li għaddiet. U mbagħad fil-fema tiegħi kien hemm ċertu frejjeġ min-naħa tad-direzzjoni. Issa qegħdin nagħtu l-offerti għal kif għandhom jitilqu. Sinjuri u sinjuri, l-ordni ta' tluq huwa deċiż bil-punti tal-quick save bir-rispett kollu lejn ukoll in-nies temmek, imma l-punt hu li qed nilagħbu deal or no deal bil-starting order. Michael Masi Chief Stewart iċempel lil Verstappen u nista' Red Bull l għandi offerta biex titilqu wara Ocon. Tkompli tikkonferma dik li fil-fema tiegħi hija l-inkompetenza grassa
ta' Chief Stewart ta' dan l-istaġun fejn din is-sena rajnih jagħmel froġa fuq froġa fuq froġa, anzi t-terminu eżatt huwa Michael Masi f'kull tiġrija qed taqla l-bass u hekk xeba frosta. Anzi, kien korrett biżejjed illi iddeċida li jmur għall-standing start fiż darbtej li kellna tluq. Voldri fuq dik inti il-mertu u hekk għandu jkun. Jekk int kapaċi urin ixtaf fit-trakka. Voldiri, aħna dilettanti dak li rridu naraw spettaklu tista' tkun favorija, tista' tkun kontrija. Jiġifieri ngħidu hekk, imma Masi, sur Masi, allura int ma tafx tuħu deċiżjoni se toqgħod iċċempel it-timijiet tagħmilhom l-offerta buy one get one free ma ndaħqux nies għax qed twaqqa il-kredibilità tiegħek iżjed arredi jkollu milli waqgħod dis-sena. Jiġifieri għal-ħares kelli nagħti l-antopaġelli lil Michael Masi dis-sena x'kieku l-erbagħat u l-ħamsiet qegħdin fl-ordni tal-ġurnata. U mbagħad rajna dak l-inċident ta' Verstappen. Max, x'mina li kont qed tagħmel? Qed iddaħħaq, mhux qed iddaħħaq. U rejt kemm int skorrett. Għax jiena lija, bir-rispett kollu lejn il-partitarji tar Red Bull, Verstappen ma kellux jaqla 5 sekondi wara l-pudina li għamel, kellha toħroġ il-bandera s-sewda u kellu jiġi skwalifikat addirittura mit-tellieqa. Issa, jekk kien hemm xi misunderstanding, forsi Masi u l-stewards ħadu l-benefit of the doubt about it, imma mhuwiex mod li taqbes tiżgwida l-Hamilton, għax dak was iżgwidah u anki beda jsuq mingħajr kienlu xi biċċiet mill-front wing mis-suqin. Inkompli nikkonferma l-fatt b'wiċċi minn quddiem u bl-akbar responsabbiltà illi nhar il-ħadd li ġej ibqgħu fuq klimi Verstappen u Hamilton se jitkaħlu. Żgur, żgur, żgur. Jekk Verstappen jara li Hamilton għandu daqshekk ċans li jaqbżu se jkaħlu. Issa taraw kif se jiġri. U mbagħad nitkellmu l-ġimgħa d-dieħla. Qabel xejn. Imma ejja ħanurikom għall-klassifika tas-sewwieqa issa. Ħalli mbagħad inkompli nelabora fuq dan il-fatt. Mela, Max Verstappen 369.5, Sir Lewis Hamilton 369.5. Nistgħu naslu għal tmiem drammatiku żjed minn dan? Le. Fil-faddin ukoll hija l-ewwel darba f'47 sena illi għall-aħħar tellieqa żewġ sewwieqa se jmorru punt indaqs. L-aħħar darba kienet fl-1974 meta Claire Gazzoni u Emerson Fittipaldi marru ras imbras. Valtteri Bottas 118 kważi assigura ruħu mit-tielet post, Sergio Perez 190 u mbagħad Leclerc jaqbes il-Norris għal 5 post. Obviously, I am very unhappy about it. Klassifika tal-kostrutturi u mbagħad il-Mercedes kważi Mazepin ta' rigal lill-Mercedes illum bil-eliminazzjoni ta' Perez u prattikament hemm 29 punt vantaġġ min-naħa tal-Wolf u sħabu kontra n-nies ta' Christian Horner. Voldiri qed nimmaġina li l-Mercedes nhar il-ħadd almenu se jkunu qed jiċċelebraw il-kampjonat tal-kostrutturi għalkemm ma tistax tgħid x'ista jiġri. Ferrari 307 tielet post nistgħu ngħidu huwa mitluf, hemmhekk il-McLaren 269, Alpine illi bil-raba post ukoll kważi għalqu il-5 post ukoll. Għandek mbagħad l-Alfa Tauri 120, Aston Martin 77, Williams 23 u mbagħad għandna l-Alfa Romeo illi għandhom 13 il-punt. Qed nara wkoll xi kummenti Clayton Healy trakka sabiħa ħafna u tuħu gost tara, però with safety cars. Insomma, grande Sir Lewis Hamilton. Fuq it-trakka hija trakka veloċi u rajna hija trakka perikoluża u trakka li tista' toffri wkoll spettaklu kontroversi, voldiri minnaħa tiegħi pass għalkemm ifhem. Hemm ċertu affarijiet li jridu jitjiebu fihom u t-tellaqa li miss fl-Arabja Sawdita ser tkun hekk minn is-ser żbaljat f'April jew Mejju li ġej. Voldiri fuq dak lat staremo appuntu a vedere. Mela ħankompli nelabora fuq it-teorija tiegħi issa
li x'qed nistenna or x'qed naħseb li se jiġri f'Abu Dhabi il-ġimgħa d-dieħla wara dak li rajna llum. Mela, Verstappen huwa sewwieq tajjeb, huwa sewwieq kapaċi, imma huwa sewwieq li jitlef rasu. Hamilton min-naħa l-oħra forsi jeqret iż-żejjed, imma nafu kemm hu sewwieq bravu sewwieq kapaċi u llum ħarġet biċ-ċar. Issa qegħdin punt indaqs u Verstappen però għandu l-vantaġġ illi għandu rebħa iżjed. Max rebaħ 9 u Sir Lewis rebaħ 8. Issa wara li dak li rajna llum taħsbu illi missa taddejlhom il-kurrituri ta' moħħ il-Verstappen illi jekk jkun qabel Hamilton u jara l-surwiċ da jipprova jaqbżu jipprova itaptapilhom u wara u jibatu il-barra għaliex jiena nemmen u nisħaq illi jekk se jiġri l-ħadd li ġej u ibqgħu ċerti illi jekk ma taddix mill-kurituri ta' moħħ Verstappen se tgħaddi żgur mill-kurituri ta' Christian Horner u Helmut Marko dil-mossa. Jiġifieri ħanejdu hekk. Min se jiġi t-tielet hemm ċans tajjeb li jgwadanja u min se jilab ximħatra fuq il-Grand Prix tal-Arabja Sawdita, parentesi żejra nħeġġeġkom biex din tagħmluha mal-kollaboraturi tagħna ejja bet, close parenthesis, araw l-starting grid sew u araw min se jispiċċa t-tielet. Voldiri għaliex jekk ikunu 1 u 2 Max u Lewis ser jaħbtu. Żgur. Kif qal Damon Hill, it-tama hija illi għal darba Michael Masi ikun ċar, għal darba Michael Masi ma jaffiċ, għal darba Michael Masi jgħidil ikun ċar bil-konsegwenzi li jista' jkun hemm jekk hemm il-darba inċidenti jew bħal ma rajna llum, jew bħal ma rajna f'kampjonati bħal tal-94 u tas-97 jerġgħu isiru. Jiġifieri, mill-bqija efhem kapitlu McLaren strateġija tal-bidu ma fimtix. Għax meta tara l-kulħadd qiegħed fuq il-mediums, ma stajtx nifhem kif tibgħat il-Norris fuq ir-rotob u l-Ricciardo fuq l-ibsin biex imbagħad bil-waqfiet u bis-safety cars waħda għenet il-Ricciardo l-oħra għenet il-Norris. Naf li ridna nirriskjaw biex nippruvaw naqsu d-distak lejn il-Ferrari ma strateġija għalija bla sens għax li kont nibdihom fuq il-medji il-rota paqqas bis kont nikkonsidrom għal d-tiġija speċjalment il-tajer mandatorju kien il-medju diri kont nibdihom fuq il-mediums u mbagħad nimxu minn hemm għal darb'oħra u jiddispeċini ngħidha żball ieħor ta' strateġija min-naħa tal-McLaren wieħed mill-ħafna illi għamilna għalkemm il-post-mortem fuq għalfejn il-McLaren tlifna t-tielet post fil-kostrutturi ser inħallih għal okkażjoni oħra. Issa nhar il-ħattem l-aħħar tellieqa f'Abu Dhabi. Nixtieq nagħmel parentesi wkoll fuq il-kampjonat tal-Formula 2 li jidher li Piastri għala Oscar Piastri li huwa sewwieq kapaċi u li nemmen li fil-li għandu futur sabiħ hija biss ħasra illi l-flus ippermettew illi jkun gwanju żu u mhux u illi jieħu dak is-siġġel vojt tal-Alfa Romeo. Ma nafu wkoll li Piastri huwa tal-Akkademja tal-Alpin u nemmen illi ċ-ċans jiġifieri parentesi magħluqa. Għalissa naħseb li dak li kelli xi ngħid għattu. Jiġifieri għada joħorġu l-antopaġelli tal-Grand Prix tal-Arabja Sawdita kif ukoll il-voti sal-ħar tellieqa. U badaw se jiġri nhar il-ħattux l-istennija qiegħda hemmhekk u hija stennija mill-iktar eċitanti għal tmiem ta' staġun illi huwa wkoll dak mixtieq minn ħafna illi Verstappen u Hamilton imorru l-aħħar tellieqa appunt indaqs. It-tama tiegħi hija illi sew Lewis Hamilton, sew Toto Wolff,
sew Max Verstappen, sew Christian Horner, sew Helmut Marko, sew ir-rear gunners għax hawn irridu ninkluduhom, Valtteri Bottas u Sergio Perez, u fuq kollox iċ-Chief Steward Michael Masi joħorġuna ta' nies u il-biżat li għandi li jaħbtu ma jkunux hemm u jtuna mhux biss tellaqa korretta ma tellaqa spettakolari biex inkomplu nikkonfermaw għalfejn il-Formula 1 hija l-ispettaklu li jina il-ħolma tiegħi hija li naraw tellaqa korretta u li fl-aħħar Hamilton u Verstappen jagħmlu donuts flimkien u it-tellif jieħu bidej ir-rebbieħ fl-aħħar bħala sinjal ukoll ta' sportività xwara kollox. Dan huwa sport apparti li huwa entertainment. Mill-bqija jiena minn tiegħi issa narakom nhar it-tlieta bl-analiżi tal-logħba Real Madrid Inter. Jekk il-video qed taruh minn issa dal-waqt se jkun fuq YouTube ħas-soltu. Komplu segwu l-Kamra Sportiva fuq Facebook Live fuq Facebook u fuq YouTube għal iżjed kontenut. Sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar it-tlieta, Antonello Bela jtikom il-kumplament tas-serata tajba. Ciao u ħudu ħsieb.